Is-settur kreattiv f'pajjiżna għandu potenzjal li jkabbar l-ekonomija li joffri sens ta' għaqda kif ukoll li joħloq identità kulturali. Però nuqqas ta' fondi għal dan il-qasam qed joħloq sbilanċ li jwaqqaf lil dan is-settur milli jilħaq il-potenzjal kollu tiegħu. Ek sostniet l-Assoċjazzjoni tad-Divertiment u l-Arti fid-dokument li fih nedit il-proposti għal budget 2025 e kif minkejja l-potenzjal kollu li għandhom l-artisti f'Malta xorta waħda jibqgħu binqas fondi b'nuqqas ta' apprezzament kif ukoll mingħajr pjan ekonomiku sostenibbli fit-tul. Fost oħrajn l-MIA titlob għal żieda ta' 2 miljun euro għal Kunsill tal-Arti, speċifikament sabiex ikun ta' sostenna l-Screen Support Fund u l-Arts Support Fund tal-artisti u l-produtturi lokali. L-MIA titlob riviżjoni fit-taxxa li jħallsu l-artisti u l-professjonisti kif ukoll regoli għal pagi ġusti għal kull ħaddiem f'din l-industrija. Barra minn hekk qed jitolbu biex tinħoloq għajnuna legali u finanzjarja biex tassisti lil professjonisti, kif ukoll inċentivi biex dawk li jikru l-proprjetà tagħhom lill-artisti iħallsu taxxa brata differenti. Filwaqt l-artisti jigwadanjaw minn rati ta' renta li jkunu orħos.